L-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kien fost dawk li rreaġixxew għal dak li ħareġ fl-aħħar jiem mix-xhieda ta' Vince Muscat magħruf bħala Il-Koħħu. Xhieda li fija Muscat tkellem dwar meta kien iwassal lil Alfred De Giorgio biex jiltaqa' mal-eks Ministru Chris Cardona, kif ukoll allegazzjonijiet oħra dwar l-eks Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Schembri u l-avukat David Gatt. Alfred De Giorgio flimkien ma' ħuħ George jinsab akkużat bil-qtil ta' Caruana Galizja. Il-Koħħu diġà ammetta l-akkużi kontrih bl-eks Deputy Leader Laburista jgħid li dak li ntqal fuqu fil-qorti mhuwiex minnu. Permezz ta' messaġġ fuq il-medja soċjali Lawrence Gonzi qal li dak li ħareġ mix-xhieda fil-qorti huwa teżiża qawwija għal kull min huwa ġust u jħobb il-pajjiżna. L-eks Prim Ministru qal li jinħtieġ sforz akbar minn kulħadd biex din l-anqbuta ta' ħażen tinkixef kollha u ssir ġustizzja. Lawrence Gonzi stqar li ma nistgħux nibqgħu ċassi quddiem l-allegazzjonijiet li qed isiru bl-avukat Edward De Bono illi kien mistieden fil-programm Net Live jinsisti li dak li ħareġ mill-qorti huwa xokkanti. Din hija uħud mill-gazzettu qalu bombshell, bomba. U hekk li Ministru tal-Istat, deputat kap tal-Partit Laburista, jirranġa qtil ta' ġurnalista ta' qualsiasi persuna, imma ta' ġurnalista għal 150,000 euro f'Kastilja sowwa għaw min jgħid li Malta saret mafia state. Edward De Bono qal ukoll li Chris Cardona inqabad f'nasba meta tkellem mal Lavin Malta u qal li dan hu parti minn frame-up li ppruvaw jagħmlulu qabel l-2017. Jien, int u l-poplu Malti sirna nafu b'dal frame-up suppost fuq Chris Cardona f'Novembru 2019. Tal-kriżi politika. Dak il-famuż lejl meta l-kabinett tal-Ministri kienu Kastilja u huwa issospenda lilu nnifsu mill-kabinett tal-Ministri għax xi ħadd kien qed jiffrejmjah. Illum, jew l-bieraħ, sirna nafu illi biex fit-2019 il-frame-up sar. De Bono qal li allura issa Chris Cardona jrid jgħidilna meta sar jaf li kien hemm frame-up fuqu, min hu involut fih, min infurmah li kien qed isir frame-up fuqu u x'passi ħa minn dakinhar l-hawn, għax sissa ma nafux li ħa xi passi kontra xi ħadd fuq dan l-allegat frame-up. U staqsa kif inhu possibbli li jekk verament sar attentat ta' frame-up fuq Chris Cardona, l-eks deputat mexxej u eks Ministru Laburista baqa' qatt ma ħa passi. Dwar dawn l-iżviluppi u l-implikazzjonijiet tagħhom fuq il-Prim Ministru Robert Abela tkellem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li tal il-Gazzetta illum. Robert Abela ma qalinniex il-verità għaliex hemm xi ħadd li qed jimplika lil politiku jew ex-politiku. Allura għaliex Robert Abela ġera daqshekk biex jipprova jserħilna rasna li m'hemmx politiċi jew ex-politiċi li huma implikati. Kristina Majra għal Net News.